Lawrence Fenek, il-persuna li nstab ħati li froda l-Malta Air Traffic Services kellu salarju ta' 65,000 euro fis-sena. Filwaqt li Ian Falzon li qiegħed jaffaċċja akkużi simili kellu salarju ta' 58,000 euro fis-sena. Ir-rapporti dwar dawn iż-żewġ persuni kienu ilhom hemm, iżda passi dwarhom ittieħdu biss wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Iffaċċjat minn One News, l-eks Ministru Tonio Fenek kellu jammetti li dwar dan il-każ kien hemm rapport li żvelajna l-kontenut tiegħu fl-aħħar ġimgħat. Dan kien sar fl-2011 u wasal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, tal-Ministru tal-Finanzi u tal-Ministru tat-Trasport ta' dak iż-żmien. Ir-rapport dak li qed tgħid int kien fl-uffiċċju tal-Kabinett, tajjeb, jiġifieri dan l-internal audit ma tirrispondix lill-Gvern, tirrispondi propju f'dawn il-każijiet direttament lill-Segretarju tal-Kabinett illi sa fejn naf jien kien qed jittieħdu il-verifiki, jiġifieri ma kienx konkluż sa meta kont nafu hemm. Id-dettalji dwar dak li kien għaddej waslu għal iktar minn darba fil-Ministeru li kellu Fenek, iżda dak iż-żmien il-każ qatt ma spiċċant il-Pulizija. Skont Tonio Fenek, il-passi li ttieħdu kienu li ma ġeddiċ il-kuntratt ta' dawk involuti. Il-persuni li kienu involuti malli qam is-suspett ta' dak li kienet qed jiġri effettivament ma ġeddiċ il-kuntratt tagħhom. Jiġifieri ħadna il-prekawzjonijiet kollha biex nassiguraw illi l-Air Traffic Services jekk kien hemm xi suspett ta' foul play kif ħareġ fil-qorti dan ma jitkomplix u allura nista' nassigurak li iva ħadna l-passi kollha meħtieġa. Il-passi li qed isemmi Tonio Fenek ifissru li l-eks kap eżekuttiv Lawrence Fenek kien spiċċa mill-impjeg wara li għalaq il-61 sena u skont il-kuntratt. Filwaqt li Ian Falzon, ibn Ivan Falzon li kien viċin ħafna tal-eks Ministru Ostingat inħatar Direttur Ġenerali fit-Trasport Malta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ bdew biss fis-sajf tal-2013 u Fenek u Falzon tresqu l-qorti akkużati bi frodi li tlaħħaq eluf kbar ta' euro.